L-MHRA qed tappella b'saħħa għal azzjoni urġenti u koordinata sabiex tiġi indirizzata l-kriżi ta' droga li kull ma jmur qiegħda dejjem tolli rasa, dan b'reperkussjonijiet kbar fuq is-soċjetà tagħna u fuq l-ekonomija in ġenerali. L-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lill-lukandiera u ristoranti qalet fi stqarrija li din hija t-tieni darba f'temp ta' sena li qed wassal dan l-appell qawwi fuq is-sitwazzjoni ta' droga f'Malta, tant li issa qed titfa' dawl fuq il-fatt li din l-immaġini ta' pajjiżna ittappa n-reputazzjoni tagħna bħala destinazzjoni globali. Din il-kriżi ta' droga kompli teskala fl-aħħar ftit snin u kważi saret komuni tara xeni ta' nies jabbużaw minn sustanzi anke festini bejn il-ħbieb jew ċelebrazzjonijiet ta' okkażjonijiet familjari, dan apparti abbuż fi stabilimenti pubbliċi. Il-President tal-MHRA Tony Żar minħati u appella għal attitudni ta' tolleranza zero. Intqal ukoll kif din it-tema tqajmet fl-MCSD fost l-imsieħba soċjali u semma kif hemm bżonn infurzar aħjar u investiment f'kampanji edukattivi. Irridu naħdmu maqudin quddiem din l-isfida sostna Tony Żara u ma nistgħux ninnormalizzaw l-abbuż ta' droga fis-soċjetà tagħna.